Bejnietom l-Awtorità għall-Bini u l-Kostruzzjoni l-BCA u l-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-Post tax-Xogħol OHSA ħarġu 3261 ordni jew notifiki ta' waqfien mix-xogħol f'siti ta' kostruzzjoni fuq perjodu ta' 4 xhur biss bejn Frar u Mejju li għaddew wara nstab li kien hemm ksur tal-permessi maħruġa jew anke bidu ta' xogħlijiet mingħajr il-permessi neċessarji. L-awtoritajiet ukoll imponew 244 multa fl-istess perjodu. L-informazzjoni ngħatat fit-tweġibiet parlamentari mill-Ministru għall-Infrastruttura li ppjanaru x-xogħol Jonathan Attard wara interpellanzi mid-Deputat Nazzjonalista Adrian Derija waqt li ntalbu ċifri dwar kemm inħarġu enforcement notices relatati ma' xogħlijiet ta' kostruzzjoni bla permess jew bi ksur tal-permess approvat. Il-Ministru Attard qal li l-BCA ħarġet 3001 stop work notice li 49 minnhom kienu fil-forma ta' enforcement notice. Dawn inħarġu mid-Dipartiment tal-Permessi minħabba dokumentazzjoni jew assigurazzjoni skaduta jew mid-Dipartiment tal-Inforzar meta uffiċjali sabu xogħlijiet li ma kinux konformi mal-permess approvat. Ma dan l-OHSA ħarġet 260 ordni oħra ta' waqfien tax-xogħol fejn f'56 sit nstab li beda x-xogħol mingħajr il-permessi meħtieġa mill-istess awtorità u kollha ġew ordnati jwaqfu x-xogħol sakemm ikunu konfermi mal-liġi. Minn barrek għall-mistoqsija dwar kemm minn dawn l-enforcement notices waslu għal sospensjoni tax-xogħol multi jew revoka ta' permessi, il-Ministru wieġeb li l-BCA ħarġet 146 multa waqt li l-OHSA imponi 98 multa minkejja dan jirriżulta li l-żviluppaturi in kwistjoni mxew mal-ordni mogħtija u l-multi imposti u għaldaqstant ma kien hemm l-ebda ħtieġa li l-awtoritajiet jirrevokaw xi permessi ta' żvilupp.